Min it-tri li kienet tirċievi minn ħbieb li kienu jgħixu barra minn Malta meta kienet iżgħar, l-awtriċi ġdida Josiane Block faslet, kitbet u ppubblikat l-ewwel ktieb tagħha, 360 grad. Dan sejla Anna McClare, tfajla Maltija ta' 15-il sena, illi fetlilha tikteb ittra lil ġuvni ieħor li jgħix barra minn Malta, illi qatt ma ltaqet miegħu. John, li għandu 28 sena u jgħix Londra. Minn hemm tibda korrispondenza kontinwa. Hija korrispondenza titri, jiġifieri Facebook, m'hemm xejn, hija korrispondenza titri u ta' kartolini wkoll. Deċidejna li ndaħlu l-kartolini għax għedna dan jien naf ikunu vaganza x'imkien u m'għandhomx ċans jikbu ittra twila, allura jiktbu kartolina qasira. L-awtriċi li hija wkoll għalliema spjegat li l-idea kienet ilha li nibtet f'moħħha snin. Mindu kont żejra u kont nirċivi jittri kelli ġifieri ħbib minn Spanja, minn Litwanja kont ngħid xi darba nixtieq nelabora din l-idea u forsi xi darba nippubblika ktieb dwarha. Semmejt ukoll li jisom in-nies jippruvaw jaħarbu mir-realtà. Fil-ktieb però hemm ħafna sitwazzjonijiet realistiċi dawk li għaddu minnhom it-teenagers ta' kuljum għax qed nixtieq nagħmel xi ħaġa li l-adolescenti tal-lum jistgħu jirrelataw ħafna magħha. Magħna Block spjegat ukoll mument mill-isbaħ li esperjenzat ftit wara li kien ippubblikat il-ktieb. Kelli student mar jixtrih mal-ewwel u ġie qalli għalli fil-ktieb hemm ċertu ħsibijiet li dejjem jgħadduli minn moħħi imma jisni nistħi ngħidhom lill-ġenituri u sibthom f'dal-ktieb, ġifieri vera xi ħaġa li apprezzajt. Il-ħolma issa twetqet u l-istorja ta' Claire, John u l-famużi jittri u kartolini issa nistgħu ngawduha aħna lkoll. U għall-kittieba żagħżugħa dan u biss il-bidu. Nipprova ma naqtax il-kitba, ġifieri m'hemmx bżonn nikteb ktieb anke nipprova nikteb sejr ostra jew poeżiji l qudiem naraw hux jalla ma issa naraw.